Il-fatalitajiet fil-Gżejjer Maltin qabżu 360 wara li fl-aħħar 24 siegħa sfortunatament tilfu ħajjithom 4 persuni oħra kawża tal-pandemija. Il-vittmi li tħabbru l-erba' kienu 3 irġiel ta' 62, 68 u 83 sena, kif ukoll mara ta' 84 sena fejn dawn mietu waqt li kienu rikoverati fl-isptar Mater Dei. Għalaqstant, l-ammont totali ta' fatalitajiet li ġew reġistrati f'pajjiżna jammonta għal 361, 15-il mewta fl-aħħar 5 ijiem biss. Fil-waqt illi bejn it-3 u l-4 ġew reġistrati 211 każ ġdid ta' COVID-19 sabiex it-total ta' każi reġistrati sa mill-bidu tal-firxa tal-virus jammonta għal 27,272. Fil-waqt illi fl-aħħar 24 siegħa l-każi attivi żdiedu għal 3,127, is-Supritendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci waqt intervista ma' Times of Malta sostniet li l-limitu ta' persuni fl-imkien f'residenza privata naqas minn 4 households għal 2 minħabba l-fatt li l-każi baqgħu jippersistu anke kawża tal-varjant. We have evaluated the situation. We have seen that the majority of cases that we are getting are still coming from the households. As of today, we will be issuing an updated legislative instrument, so the legal notice will be amended, and we will be reducing the number of maximum of households who can meet within a private residential property from 4 to 2 households. Sa tlieta, it-total ta' persuni li ħadu t-tieni doża tal-vaċċin ammontaw għal 48,859. Fi żviluppi oħra l-bord tal-Medsec ħabbar li l-eżamijiet tal-O levels u l-A levels xorta waħda ser isiru kif pjanat bejn ix-xhur ta' Ġunju u Lulju, fil-waqt li l-eżamijiet tal-Junior College għall-istudenti tal-ewwel sena ser ikunu kkanċellati bil-konsegwenza li ser ikunu qed jiġu promossi għat-tieni sena abbażi tal-assessjar ta' matul is-sena. Madankollu fil-post-sekondarja Awċija l-istudenti se jpoġġu għall-eżamijiet f'Ġunju xorta waħda. Min din il-ġimgħa l-iskejjel kollha ta' Malta u Għawdex qalbu għal lezzjonijiet virtwali kawża tal-imxija insistenti tal-pandemija. Fil-waqt li l-pjan tal-Gvern huwa li jiftaħ mill-ġdid l-iskejjel fit-12 ta' April, il-Ministru Ġustin Karwana ma eskluditx li dan l-għeluq jista' jiġi estis.